Anke l-ħoss, dak il-ħoss, hello. Senin, flaxra ta' frar. Flaxra ta' frar. San Paolo. Il-naufragġu ta' San Paolo. Punta l-Selin, il-naufragġu ta' San Paolo. Ejja, ejja. Ejja, ħalli tiġiftijak, xana ja. It-8 ta' Deċembru. Konċizzjoni. Imma kulla ta' konċizzjoni. Brava. Melantkom, punt kull wieħed. U xek, ejja. Selin, din is-sena fi 17 ta' Settembru. Muxta settembru. Din is-sena. X'għaddi sin jeżistu. Jeżistu ħafna għaddi sin. Da mhux kollha fuq għaddi sin hu. Ejja, ejja. 17 ta' Settembru. Kont imur l-iskola jien tiegħu. La, ta' tal-festa tiegħek, ta' tixkasom, ta' tixkasom. Kont imur l-iskola tiegħu jien. San Giuseppe. Santu Wistin! Santu Wistin! Santu Wistin kont immu! Ul-bajda, ul-bajda! Santu Wistin! Snejn, wieħed! Ifqa, ifqa! Le, ħana! Ibsa! Ibsa, għanda raġun! Għanda raġun! Ġitek tajba! Ġitek tajba, eh? Għax misketna l-etna la għunda l-natil, għanda raġun! Mela, sissa kem edin? Sissa kem edin? Parita, ok. Mela, bat wahda? Flaxra ta' Settembru! Flaxra ta' Settembru. Ma morniex il-bot, flaxra ta' Settembru. Tal-Grazzja, Zabbar. Il-Madonna tal-Grazzja, brava! Tinsellu għal-Zabbar inkolla u koll, insomma, l-Belti għal kulħadd li ċelebra l-festi. Selin. Selin, ejja, edin t-tejbu. Jekk imorru għal-15 ta' Awwissu, l-festa ta' min tkun? Santa Maria. Ta' Santa Maria! Risposta tajba. Għalhekk l-ewwel inti għattinna mela. Qegħdin parità din il-mistoqsija, l-festa li miss, ħalli tgħinkom ħafna. Id-29 ta' Ġunju. Mela, ħadd ma jgħin importanti. Għax xi fotinu ħażin ta' wkoll. 29 ta' Ġunju. 29 ta' Ġunju. Mhix diffiċli da' kemm taħseba. Min jafa baja jdiex. Ekku. 29 ta' Ġunju. 29 ta' Ġunju. Mhix diffiċli. Nazzjonali. Festa nazzjonali. Ukoll. Ukoll. Għajdin namma, għal statajt. Titkellmu fuq għal-mix. Ta' għaddis imma, għal-esperienza ta' għaddis. Tiktar. Tlieta. Ta' tnejn. Tnejn. Limnarja. Wieħed għaddis. San Pietru San Paul. Ejja, tajba, proset. Tlieta bit-tnejn, ejja. X'festa niċċelebraw fid-disa ta' Mejju. Disa ta' Mejju. Ejja, Sally. Min. Tħollu torbod din, disa ta' Mejju. Moħħokem, ħaddem naqra moħħok, ejja. Festa ċiva. Ta' t-iċka. Uwejja, San Giuseppe. Meħ, ħatibqa fuq San Giuseppe. San Giuseppe. Le. Il-qaddis Malti, San Giorgio Preka. L-aħħar wahda l-xanaja. ċorta l-ebħeċanaja, ma ħajkun. X'festa niċċelebraw fl-ewwel ta' Mejju. Ifqal bajda, stenna. Stenna, ċittim għal. Le, le, stadi le, ħana. Ejala, ejala, dimmi fqara, faqqaħħa. Ejja, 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 ek, mela, ek, sani sajda, mela, skada l-ħin, l-ewel ta' Mejju. L-axħar wahda tal-ewel ta' Mejju kienet li għattinti ma nafx kemm il-darba, San Giuseppe ħaddim. Ġija San Giuseppe, l-axħar wasal San Giuseppe, viva San Giuseppe. Mela, il-rebbiħa hija xanaja u għallura rebbiħa għal-vjaċ għal-tnejn ġewwas għallijam għal-Virtu Ferri. Thank you, għal-marbaċi. Estar, illum vera rbaħti ma f'dal program. Vera rbaħti. Ma tinsijaqat. Mela, grazzi lil-xanaja. Mela, grazzi u koll l-lela, ħatkun ma nektar tard. Fl-istess waqt ukoll tennikom naqgħu formazzjoni fuq festi differenti ma' din is-sena. Importanti li ħajsu din is-sena. Qed nikkwieda x'għandha gundella ħelwa naħseb. Għal dak li bagħtuhom naqlu n-namsiken dak mhix sew ta' kollhom il-gundalli. Mela xejn mhux sew. X'affarijiet daw. Ifhem ma jiena nuħu gosti matunna. Dik tinżel, dik tinżel sinjura tinżlok ta' aw krim apposta mhux ħansemmi d-ditta mejn kont nuża ħafna. Kont nuża ħin żgħin. Li wieħed. Dak jibda bil-lu. Mela. Għakum Ibat messaċ lil Ryan u Ġozmar fuq 5061